Kif baqgħu ma ġewx konklużi d-diskussjonijiet brabta mal-għażla tal-Prim Imħallef il-ġdid, it-tnejn wara nofsinhar fil-Parlament ġie ppreżentat għall-ewwel qari l-mekkaniżmu ta' anti-deadlock, xi ħaġa li tkellem dwar l-kap tal-Oppożizzjoni nhar is-Sibt li għadda. Il-Partit Nazzjonalista kien fil-fatt ippropona li jinħoloq mekkaniżmu ta' anti-deadlock mhux biex din il-miżura ta' tippoter il-Gvern ta' Robert Tabela, iżda biex il-Prim Imħallef jintgħażel fl-interess nazzjonali. Infatti fil-Parlament il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra reġgħet l-importanza li ssir diskussjoni brabta ma' dan il-mekkaniżmu tant importanti. Min-naħa tiegħu il-wieb tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar spjega li fl-ebda ħin il-Gvern ma informa lill-Oppożizzjoni bid-dettalji ta' din l-emenda jew talab li ssir laqgħa dwarha. Minkejja dan u b'sens ta' rieda tajba, l-Oppożizzjoni ma kellix oġġezzjoni li l-emendi jitresqu tant li ġie ppreżentat it-titlu għal-vot u eventwalment din il-bidla titpoġġa fuq l-aġenda parlamentari. F'kummenti ma' Net News barra l-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg qal li issa se jkun qed jara l-abbozz li ressa il-Gvern fil-Parlament. Żgur li bl-impożizzjoni ma ħanaslu mkien kif qed jagħmel il-Prim Ministru illi mingħajr ma jiddiskuti jaqbad u f'stat ta' paniku mill-ewwel jirreaġixxi għall-oppożizzjoni u llum iressa abbozz illi s'issadni ma nafx inkludi għaliex fl-aħħar mill-aħħar it-titlu biss tara. Ovvjament irridu naraw l-abbozz li ħajressa il-Gvern x'inkludi, aħna ħanevalwawh, però ovvjament irridu naraw li jkun hemm diskussjoni fl-aħħar mill-aħħar anke biex temenda l-Kostituzzjoni trid two-thirds u żgur li mhux b'impożizzjoni u bil-pika kif anke kien hemm miktub fl-ittra ġuramentata tal-Imħallef Mintov ma naslu mkien. Dan fil-waqt li saħaq li se jkun qed jara li l-Gvern ma jgħaddix romblu minn fuq il-poplu. Bl-istess rieda li kellna sissa għadna open għad-diskussjoni anke fuq l-ismijiet. Jiġifieri lest li nibqa' niddiskuti mal-Prim Ministru, però li żgur aħna maħniex ħanħallu l-Gvern jgħaddi romblu minn fuqna. Aħna dejjem urejna rieda lejn il-pajjiż, rieda lejn Malta b'għawdex, lejn il-bandiera bajda u ħamra. Sissa l-Prim Ministru mhuwiex qed juri din il-ħaġa, għandu akkużi seri fil-konfronti u bit-reġuramentata ta' mħallef sedenti, però aħna minn ħatana diskussjoni tibqa' miftuħa, aħna jiena nibqa' liberu li llum stess urejna rrieda illi l-abbozz illi ressa il-Gvern fuq it-titlu aħna mill-ewwel għall-first reading aċċettan li ssir diskussjoni minkejja li ma konniex informati, però issa rridu naraw dan l-abbozz x'inkludi, x'inhuma l-affarijiet u mbagħad nimxu minn hemmhekk. Fil-waqt li mill-ġdid temm appell għal diskussjoni matura.